Fawdex ukoll qed tinħass issa l-ġlieda bejn id-delegati tal-Partit Soċjalista partikolarment dawk tal-Ministru Ġustin Caruana, tal-eks Ministru Anton Refalo u tas-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri. Dawn l-elezzjonijiet tal-Kumitat tal-Lokalitajiet fil-Partit Soċjalista din id-darba għandhom sinifikat aktar importanti fid-dawl tal-fatt li qed isiru fl-isfond tad-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru Joseph Muscat li biħsibu jirriżenja mill-karigi tiegħu ta' Prim Ministru mexxej tal-Partit Soċjalista fix-xhur li ġejjin. Il-gazzetta Il-Mument tirrapporta li t-tellieqa f'Malta biex jittieħed il-post ta' Prim Ministru mexxej tal-Partit Soċjalista issa qabdet ritmu sottili qawwi u dan issa hu rifless ukoll f'dak li qed jiġri fost il-Kumitati tal-Lokalitajiet Fawdex. Wieħed mill-Kumitati Laburisti Fawdex li hu meqjus fost l-aktar importanti u dak tal-Qala, fejn fil-jiem li għaddew is-Sindku Soċjalista Paul Buttigieg spiċċa sfiduċjat minn sħabu l-kunsillieri, il-kandidati u l-attivisti tal-Partit Soċjalista biex jekk tilef postu minn membru fl-istess Kumitat Soċjalista tal-Qala. Il-laqgħa tal-Kumitat Soċjalista tal-Qala saret fil-15 ta' Marzu fil-għaxija waqt li saret it-tieni sessjoni tal-laqgħa ġenerali annwali tal-Kumitat tal-Lokal fejn komplet tisfikka bl-aktar mod ċaru sfaċċat il-pika li hemm bejn il-fazzjonijiet tal-Ministru Ġustin Caruana, tal-eks Ministru Anton Refalo u tas-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri. Il-moment tkompli li dawn jiffurmaw 3 klikek prinċipali ta' delegati Laburisti Fawdex fejn kollox jindika li l-interessi huma diametrikament opposti għal ta' xulxin, fis-sens li finalment kull deputat parlamentari awċi minn dawn jappoġġja kandidat differenti fit-tellieqa prinċipali għat-tmexxija tal-Partit Soċjalista u għall-kariga ta' Prim Ministru. In-nies ta' Clint Camilleri ħadmu bisħiħ fil-jiem ta' qabel biex il-persuna li titwarab mill-Kumitat ikun is-Sindku Paul Buttigieg li hu kanvaser tal-Ministru Ġustin Caruana. Il-Mument tirrapporta li s-Sindku Paul Buttigieg hu l-uniku kandidat tal-Partit Soċjalista l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali tal-Qala li ma jaħdimx għal Clint Camilleri u għalhekk sar minn kollox biex b'suċċess sar block vote kontrih ħalli jitwarab mix-xena.